Ġimal Hassan Abdullah Somalu ta' 35 sena mill-Ħamrun inżamm arrestat wara li ġimix li prova jisraq minn ħanut tal-merċa fil-Ħamrun stess. Il-kan seħ issib tal-ħabta tas-7 ta' filgħodu x'ħilla allegat aggressur prova jisraq 500 euro fi flus kontanti li kien hemm taħt il-cash register. Hassan Abdullah inqabad minn impjegat kif uraw ukoll il-filmati elevati mill-kameras ta' sigurtà. Il-prosekuzzjoni qalet li l-impjegat flimkien ma' kollega tiegħu żammew lill-akkużat billi joħroġ mill-ħanut sakemm fuq il-post waslu assistew il-pulizija li arrestaw lill-imputat. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih fost l-oħrajn anki li kien reċediv. It-talba li saret tal-ħelsien mill-arrest kienet aġġezzjonata mill-prosekuzzjoni għal raġuni primarja li hemm biża' li l-imputat jaħrab mill-pajjiż kif m'għandux indirizz fiss. Dan apparti li l-fedina penali tiegħu ukoll turi li mhuwiex affidabbli. Għaldaqstant il-Maġistrat Ian Farrugia wara li sema trattazzjoni tad-difiża ċaħat it-talba tagħha kif innota li l-imputat m'għandux rabtiet ma' pajjiżna fost raġunijiet oħra.